L-għodwa tajba lil kulħadd. Lilkom hawn preżenti qudiemi u dawk li qegħdin isegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali mid-djar tagħhom. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħutu se niċċelebraw l-Ewkaristija qegħdin fl-aħħar ġranet tas-sena liturġika tal-Knisja, importanti. Tas-sena liturġika, mhux tas-sena soċjali. Jekk Alla jridna l-ħadd nibdew l-ewwel ħadd tas-sena tal-Knisja, l-Avvent. Għalhekk se niċċelebraw l-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom, min-naħa tiegħi se noffri l-qudisa għall-erwieħ ta' Ġorġa u Kelinu Żambit. Inti t-triq li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid etern Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Anqal mulej ir-rida tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tiba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien is-Sultan Beltasar għamel ikla kbira lill-elf mill-kbarat tiegħu u quddiem dawn l-elf qabad jixrob l-inbit. Kif daq l-inbit Beltasar bagħat iġib it-tazzi tad-deheb u tal-fidda li missieru Nabukodonosor kien ġib mit-Tempju ta' Ġerusalemm biex minnhom jixrob is-Sultan u l-kbarat tiegħu, in-nisa tiegħu u l-konkubini l-oħra li kellu. Imbagħad daħlu t-tazzi tad-deheb li kienu nġibu mis-santwarju ta' Alla f'Ġerusalemm u minnhom xorob is-Sultan u kbaratu, in-nisa tiegħu u l-konkubini li kellu. Xorob l-inbit u faħru l-allat tad-deheb u tal-fidda, tal-bronz u tal-ħadid, tal-injam u tal-ġebel. Minnu fejn ħarġu swaba ta' id tal-bniedem u bdew jikbu biswit il-gandlier fuq il-ġid tal-ħajt tal-palazz tas-Sultan. Is-Sultan ra dik li miftuħa iju tikteb. Imbagħad is-Sultan wiċċu tbiddel u ħsibijietu ħasduh. Il-ġoki ta' ġenbeħ inħallu u l-kobteħ bdew iħabtu ma' xulxin. Imbagħad daħlu lil Daniel quddiem is-Sultan. Is-Sultan qabad jgħid lil Daniel: Inti hu Daniel min uliet lit-turrufnati ta' Ġuda. Inti hu Daniel min uliet lit-turrufnati ta' Ġuda, dak li s-Sultan missieri kien ġieb minn Ġuda. Jiena smajt fuqek li inti għandek fik l-Ispirtu ta' Alla u li fik instab id-dawl, għaqal u werf li ma bħalu. Jiena smajt fuqek li inti tista' tagħti tifsir u tħoll problemi tqal. Issa, jekk tista' taqra l-kitba u tarrafni t-tifsira tagħha, inti tilbes il-porpra u kullana tad-deheb ma' għonqok u tkun it-tielet fil-ħakma tas-Sultan. Imbagħad Daniel wieġeb u qal quddiem is-Sultan: Ħajjibqgħu għalik ir-regali tiegħek u d-doni tiegħek agħtihom lil ħadd ieħor. Madankollu il-kitba naqra ilu lis-Sultan u nagħtih it-tifsira tagħha. Inti rid titolla fuq is-sit ismewwiet, ġabulek quddiemek it-tazzi tat-tempju tiegħu u minnhom xrobt l-inbit int u l-kbarat tiegħek, in-nisa tiegħek u l-konkubini li għandek u faħħart l-allat tal-fidda u tad-deheb, tal-bronz, tal-ħadid u tal-ħatab. Li la jaraw, la jisimgħu u lanqas jarfu, imma lill-Alla li fideh tinsab ħajtek u traqatek kollha int ma tajtux ġeħ. Imbagħad minn qudiemu kien mibgħut tarf ta' id u kitba. Din li nkitbet u din il-kitba li nkitbet.
mene teqel parsin. It-tifsira tal-kliem hija din. Mene Alla għat il-jiem ta' saltnatek u temma. Teqel inti żint fil-miżin u kont misjub nieqes fil-pis. Parsin, saltnatek hija maqsuma u mogħtija lil-Medi u lil-Persjani. Il-kelma tal-Mulej. Faħroh u Alloh fuq kollox għal dejjem. Birku xemx u qamar il-Mulej. Faħroh u Alloh. Birku kwiekeb tas-sema il-Mulej. Birku xita u nida kollha il-Mulej. Birku rieħ kollha il-Mulej. Birek nar u sħana il-Mulej. Birek bart u kseħ il-Mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-Mulej u jien natik il-koruna tal-ħajja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom u jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerieħ. U jitradukom saħansitra il-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi ħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-Mulej. Il-ħsieb li se nkellimkom dwaru se nispjegaw fuq l-ewwel lezzjoni mill-ktieb ta' Danjel. X'inhi t-tagħlima li nieħdu minn din l-ismajna, minn din l-istorja? X'inhi t-tagħlima? X'ser nitgħallmu? Issa ħa ngħidilkom x'ser nitgħallmu u mbagħad nissustanzja li ngħid bil-prova. Għax inkellek ma tipprovax għalxejn titħaddet. It-tagħlima hija din li wieħed għandu jirrispetta iġib ruħu sew kemm jista' jkun mal-ħwejjeġ, mal-postijiet, mal-oġġetti għaddisa. Dawk l-affarijiet, l-oġġetti, il-postijiet li huma iddedikati għal qima lill-Alla biex tmur titlob fihom, biex tużawhom għal dawk jistħoqilhom rispett. Devozzjoni, attenzjoni. Ozza. Bdejna x-xitwa Alla jrejt, niżżik ħajr, is-sħana marret. Allura xi sħana tiġi kif tgħidha u ġew le, ma tistax.
Dan huwa post mhux għaw biss, post għaddis. Ma nistax. Inneħħi l-bankijiet minn hawnhekk jien nagħmel table tennis u nkommu sewwa hawnhekk u nilgħab it-table. Le ma tistax. Għax mhux l-skop ta' hekk. Din it-tagħlima. Oġġetti, postijiet, ħwejjeġ, kodba li huma iddedikati għal l-użu għaddejs tagħhom trid tużawhom għalhekk mhux għal affarijiet oħra. Issa ħalli nis-sustanza dak li qed ngħid. Għandna sultan Baltasar ta' ikla rid jagħmel show. Ikla kellu ħafna kapijiet hawn sewwa quddiem dawk li jaqbad jixrob beda jixrob l-imbejt, dunnu ħadu xi ftit l-imbejt, ma insomma. U ma kienx kuntent biex ikompli juri kemm huwa sinjur u kemm jista' jagħmel li rejt għax sultan ta' ordni lil dawk il-qaddejja. Għallhom morru fit-teżor. Hemmhekk hemm ħafna tazzi u kalċijiet tad-deheb u tal-fidda. Li missierej il-ħelu li jħodan Nabucodonosor sewwa seraqhom mit-Tempju ta' Ġerusalem fis-sena 586. Dan fatti veri 586 qabel Kristu. Nabucodonosor tela Ġerusalem, kissira, ħaraq it-Tempju u dawk l-oġġetti sbieħ ħadhom seraqhom. Issa t-tifel tiegħu Baltasar għallhom morru ġibuhom, ħalli nisorbu minn ġo fihom, ħalli nuru kemm aħna kapaċi, kemm aħna għandna seta' għax jien nikmanda, għax kull min jikmanda il-poter jitla' rasu, kull imkien. Hekk għamlu, u bdew jixorbu minn dawn it-tazzi. Imma dawn il-kalċijiet ma kienux għalhekk. L-użu tagħhom kien għat-Tempju ta' Ġerusalem biex jużawhom b'sens għaddejs. Walla ma felaħx. Jara il-profanazzjoni ta' dawn l-oġġetti sagri. Ma felaħx Alla. Deret 8 u bdet tikteb għaw dettal kan sabiħ fuq il-ġejr, jan niftakru l-ġejr, mill-kalkara, fuq il-ġejr tal-ħajt. Is-sultan, emma aħna, ra dik lejt sewda. Isemmew x'deskrizzjoni jaw, isemmew. Number 1. Wiċċu tbiddel. Il-ħsibijiet għax il-ħsieb ħudej ikissrek ta' il-ħsibijiet ħawduh. Il-ġogi ta' ġembejh hawnhekk il-ġogi inħallu. Wirkob tejħ bdew ħabtu ma' xulxin. X'waħda dik l-arja, daqshekk l-arja. Daqshekk. Ħana naqru jilkom. Wiċċu tbiddel. Ħsibijietu dan x'inhu dan. Ħawduh. Il-ġogi ta' ġembejh inħallu. Wirkub tejħ bdew ħabtu max din il-kelma Alla l-aħwa il-kelma Alla. Imbagħad kif ħansolvi dan x'inhu dan x'ġara? Dik l-arja kollha fejn marret, il-kalċijiet fejn huma. Bagħat għal Daniel, profeta qaddejs. U qallu kien semma bih, kien jaf li hu bniedem, qallu jekk tfisser li dawk it-tliet kelmiet x'ifissru, qallu taqra l-kitba u tfissirha
Għallu tilbes il-ħamam maħna, ara l-erq tad-dinja, ara l-erq tad-dinja fejnu. Ara fejnu. Għallu tilbes il-porpra, laħwina il-porpra. U l-kullana tad-deb. Għalek, il-erq tad-dinja. Tisra u dak għalfejn. Kullana tad-deb ma onqok. U tkun tikmanda t-tielet wieħed fis-saltna. Imma Daniel il-bniedem ta' Alla, x'qallu? Għallu dawn ir-rigali żomm moment. Dawn ir-rigali ħajibqgħu għalejk. U d-doni tiegħek, ir-rigali għatihom il-ħadd ieħor. Għallu ma xorta nfissirlek ta' xi tfisser dejk, xorta ngħidlek. Xorta ngħidlek. U għallu 3 kelmiet bl-Aramajk. Mene tekel parsim. Mene. Menen. Alla jiet jott il-ġranet tijek. Waslu l-ġranet tijek daqsek. Sawn. Alla għoddom il-ġranet tijek. Sawn. Full stop. Għandek x'għandek u għandek ma. Sawn. Full stop. Number 1. Tieni. Tekel, din għandna kelma bil-Malti di mill-Aramajk għax il-lingwa tagħna tixbaħ ħafna. Tekel, takal, teqel, tqejl. Għandek il-pej żejjed. Teqel. Inti żint? Maħna, ara dik hija l-ġudizzju. Inti żint? Il-ġudizzju dak. Keffa u keffa. U nsibt li kellek il-pejs nieqes ta' prosit. U l-aħħar kelma parsim paras tifret. Is-saltna tiegħek ħadd infiret tiġi maqsuma, jiġu l-edewwa tiegħek, il-Medi u l-Persjani waddiju s-saltna u inti magħhom. Din tkompli ta' fil-lezzjoni, tkompli, imma daqshekk rajna llum. Tkompli, fil-fatt hekk ġara. Qed intaraw teżis it-tagħlima kemm wieħed għandu joss u jġib ir-rispett lejn l-oġġetti qaddisa, lejn il-postijiet ikkonsagrati għal kult għat-talbi jiġifieri dan is-santwarju hekk għażiż u qaddis għalina l-Awċini u l-Maltejn, is-santwarju ta' Pinu u l-knejjes li għandna fejn għandna l-Ewkarestija, dak huwa post qaddis. U l-ewwa post qaddis jiena rrid inġib ruħi ta' bniedem li jemmen. Biex hekk xi nimur hemmhekk jiena jinżlu fuqi il-barkiet tas-sema. Mhux is-saħħtiet kif niżlu fuq Baltasar, imma l-barkiet tas-sema. Inqumu bil-wifqa. Sabiex il-Knisja taraf iġġarrab il-persekuzzjonijiet li minn żmien għal ieħor iqumu kontrija bis-sabar nitolbu. Sabiex li lin mill-ġrajiet koroħ tal-ħajja il-bnedmin jilmħu l-id ta' Alla li ssalvawhom nitolbu. Sabiex aħna nħossuna sħaħ fil-fidi narfu u ngħinu lil dawk fil-bżonn nitolbu. Għal dawk li għalihom qegħdin noffu dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa u għall-erwieħ tal-purgatorju biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbiet mulej aħna nemmnu inresquhomlok permezz ta' ommok u ommna Marija int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Oh
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej dawn l-offerti qaddisa li jintritna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Misser qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem, wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Beħqim il-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet u s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħaj birek qasam ta' id-dixxiepli tiegħu għallilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħaj tali d-dixxiepli u qalilhom ħowdu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Ġorġa u Kelinu daħħal lilhom u l-erwieħ fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ bis-sem li tagħtina mill-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Għamel nitolbu li aħna qatt ma ninfirdu minnek
بكريستو سيدنا المولي معكم يبارككم alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Marija, slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Madonna ta' Pini, sultana tal-familja. Madonna.